Għandu jkun il-Gvern u s-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tas-Saħħa li jsibu soluzzjoni għal problema ta' nuqqas ta' infermieri fl-isptarijiet lokali. Dan intqal mill-imħallef Jens Peter Bailey kif il-primawla tal-Qorti Ċivili ċaħdet it-talba tas-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għas-Saħħa Joseph Ketkuti sabiex iwaqqaf lill-Unjen tal-Infermieri u l-Qwiebel milli tieħu azzjonijiet industrijali fl-isptarijiet. Dan wara illi l-istess MUMN lura fid-9 ta' Ġunju bagħtet ittra lill-Ministeru għas-Saħħa fejn informatu li kienet tħabbar diversi direttivi lill-membri tagħha kawżata tilwima industrijali. Bl-MUMN tisħaq li ġiet informata li d-diskussjonijiet rigward ftehim settorjali mal-infermieri u l-qwiebel ma kinux se jseħħu. L-MUMN kompletajt ukoll jum wara l-ieħor illi l-nuqqas ta' infermieri qed ikun ta' detriment tal pazjenti Maltin u Awċin fil-waqt illi insistiet illi l-Gvern ma kienet jagħmel assolutament xejn għajr illi jressaqhom il-qorti. Il-Ministeru mmexxi minn Chris Fern kien insista illi tali azzjonijiet industrijali kienu se jpoġġu f'riskju is-servizz tas-saħħa. Madankollu, wara li sema' żewġ naħat, l-imħallef Peter Bailey insista illi kellu jkun is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għas-Saħħa li jsib soluzzjoni għal din il-problema għaliex il-pazjent diġà mhux qed ikun moqdi b'mod xieraq minħabba nuqqas ta' staff. Minkejja kollox wasqar illi fil-waqt illi jifhem il-pożizzjoni tal-MUMN l-Unjen għandha tassigura illi toffri s-servizz essenzjali lill-pazjenti.